Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Xmun u San Ġuda Apostli. Hi tradizzjoni antika fil-Knisja Kattolika li dawn iż-żewġ ta' apostli jiġu meqjuma flimkien. Xmun, imlaqqam l-imħeġġeġ, jingħad li l-priedka fil-Persja illum l-artijiet tal-Iran u l-Iraq fejn ukoll waqqaf il-Knisja saħansitra biċ-ċarċir ta' demmu. Ġuda bin Ġagbu, imlaqqam tad-Dew, jiġifieri ta' qalb tajba, jingħad li xanda l-bxara tajba fil-Palestina, is-Sirja u l-Mesopotamja. Mit martri f'Edessa, illum Urfa, ġo Turkija. L-Apostlu San Ġuda li sikwit nirrikorru għandu għal grazzi speċjali, fl-aħħar ċena kien saqsa lil Ġesu: Mulej, din kif inhi li se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? Ġesu jieġeb lilu u jgħallem lilna: Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Dan il-kelmiet Ġesu rid jgħid lil San Ġuda lill-Apostli l-oħra u lilna li Alla juri ruħu biss lil dawk li jħobbuh u jħarsu l-liġijiet tiegħu. Tkanta l-Knisja fġieħ San Xmun u San Ġuda. Dawn huma rġiel qaddisa li l-Mulej għażel għall-imħabba safja tagħhom u tagħhom il-glorja l dejjem.